L-avukat Carmel Kirkop intlaqat minn erba' tiri ta' arma tan-nar. Ikkonfermat dan il-pulizija wara l-autopsja li saret tul il-jum tal-ġimgħa. Jum li matul is-sokta wkoll l-investigazzjonijiet tal-pulizija, fil mhux biss kienu mitkellma iktar nies li jistgħu jitfgħu xi tip ta' dawl fuq il-każ, iżda sar ukoll investigazzjonijiet fuq il-post tal-isparatura. Mill-awtopsja li saret fuq il-vittma kien stabbilit b'mod ċar li l-kawża tal-mewt hija attribwita l-ġrieħi kkawżati minn dawn l-istess tiri. It-tip ta' arma użata qatt trid tkun determinata minn aktar eżamijiet forensiċi. Intant Birkir Kara għadha fluttu għall-mewt ta' dak li kien ukoll president ta' wieħed mill-każini tal-banda ewlenin. Tant li l-Kumitat tal-Banda Duke of Conizon ta' Birkir Kara ħabbar li ħassar l-attivitajiet marbuta mal-150 anniversarju. Il-Kumitat u l-membri esprimew ukoll apprezzament tagħhom għal dak kollu li l-President Kirkop għamel magħhom tul l-10 snin ta' presidenza. Presidenza li deskrivewha bħala ġentili ta' ħabib u determinanti ta' mexxej. L-investigazzjonijiet kif ukoll inkjesta maġisterjali għadhom għaddejjin.